It-tnejn fil-għaxija waqt il-programm fis-Sustanza fuq One, id-deputat indipendenti Jeffrey Pulicini Orlando tkellem dwar l-intimidazzjoni li kien sottopost għaliha għaliex ipprova jsemma leħnu u jgħid kif jaħsibha meta kien għadu fil-Partit Nazzjonalista. L-atti ta' intimidazzjoni, it-tajjir li kien hemm fil-konfront tiegħi, il-gideb li ntqal fil-konfront tiegħi, it-tajjir u ż-żebliħ li kien hemm fil-konfront ta' membri tal-familja tiegħi. Tajjeb, l-intimidazzjoni anka fiżika, dana ma tkunx ċajta ta' jkun hemm pressure kbira. Pulicini Orlando qal li dawn huma tattiċi ta' arroganza. Bil-attribwiti kollha tagħhom naċċetta li jiġbdu lill-ispakuma, ħansemmihom bishomhom, Ostingat, u Richard Kaffi. Fuq dan il-punt inti. Għax huma nies li huma maqtuwajn mill-poplu u huma nies li waħda mill-karatteristiċi ewlenin tagħhom hija l-arroganza. La semmejt li U li bedet allura mbagħad in-nies mill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista wasal fl-estremità li għażel il min jgħidlu iva l-kollox bħala kandidati tiegħu. Jekk aħna wasalna fl-estremità u iva sfortunatament wasalna fl-estremità li l-Partit Nazzjonalista qed ifittex fil-kandidati tiegħu min jgħidu iva l-kollox. Mbagħad ħalli jkun ħanerġa' ngħidu fjas totali meta jiġi għall-amministrazzjoni jew għall-input amministrattiv tiegħu, hekk irridu dak irid il-Partit Nazzjonalista. Isemmi bħala eżempju lil Manuel Delija. Is-Sur Manuel Delija. Li inti tażel xi ħadd li b'mod amministrattiv kien falliment totali bħala kandidat sempliċement għax huwa persuna li hekk inti ħadd tiġbidlu l-ispaga ħajlek jesser tribaks full maturi l-ebda forma ta' validità fl-għażla tal-kandidati. Jeffrey Pulicini Orlando żvela informazzjoni ġdida dwar l-applikazzjoni kontroversjali għal bini ta' sementerija fil-limiti tas Siġġiewi xi snin ilu. Li min kien qed jimporta l-apparat għas-sementerija ġi ċanfarni għax ħadd il-passi li ħadd, tajjeb, għax qalli min qed jimporta l-apparat għas-sementerija għax qalli l-apparat diġà kien qiegħed Ruma. L-applikazzjoni dom mhux ipproċessata, ma l-apparat kien qiegħed Ruma mill-Ġermanja. Tant kellhom ċertezza li jħorġ il-permess. Tajjeb, u t-rispetta kulħadd jaf kif jimxu ċertu proġetti meta jkollok il-backing partikolari ta' ċertu nies partikolari. Pulicini Orlando qal li kien sorpriż li l-Gvern għażel li jintaxxa lil min jaqla l-paga minima. Miżura partikolari li naħseb jiena mhux jiena biss kont sorpriż biha, anke l-Prim Ministru kien sorpriż biha li jiġi intaxxat. Tat-taxxa fuq il-minimum wage. Persuni li qed fuq il-minimum wage mhux jien biss nerġa' ngħidlek kont sorpriż fuqha. Il-fatt li Ma allura ma taħsibx li ma sarx il-homework so hemmhekk.